B'investiment ta' 400,000 euro, l-Istitut tat Teknoloġija Spazjali fih dan l-Università ta' Malta flimkien ma' Quaero qed jaħdmu fuq żewġ proġetti ewlenin ta' riċerka li huma SmartApp u TouchFlight. TouchFlight huwa kunċett fejn il-bdot jikkontrolla ajruplan minn tablet touchscreen jew bil-vuċi. Bekk il-bdot ikun jista' jikkontrolla s-sistema abbord l-ajruplan b'mod iktar immedjat u komdu. Min-naħa l-oħra, SmartApp tibni fuq il-kunċett ta' TouchFlight biex bekk l-Università ta' Malta u Quaero issa jiżviluppaw pakkett ta' teknoloġija li jistgħu jipproduċu bidla sostanzjali fil-mod ta' kif il-bdot jikkontrolla l-ajruplan, kif ukoll is-sigurtà waqt it-titjira. Il-professur u l-inġinier David Zammit spjega li dawn il-proġetti jużaw l-intelligenza artifiċjali biex jgħinu l-bdot jieħu d-deċiżjonijiet waqt it-titjira. Huwa spjega li waqt li dawn il-kunċetti japplikaw għal kategoriji kollha ta' titjir, iż-żewġ proġetti huma mirati partikolarment għal ajruplan il-kbar tal-passiġġiera. Iżviluppaw teknoloġiji kif nistgħu ngħinu l-bdot itajja l-ajruplan b'mod aktar sikur u aktar effiċenti. Il-professur spjega li x-xogħol ta' SmartApp u TouchFlight jibnu fuq riċerka kollaborattiva internazzjonali oħra, primarjament taħt il-qafas tal-Unjoni Ewropea. Fejn l-Università ta' Malta ħadmet għal aktar minn 15-il sena ma' kumpaniji ewlenin Ewropej fl-industrija tal-avjazzjoni bħal Thales, Alenia u Airbus. Waqt iż-żjara tiegħu fl-Istitut tal-Università, il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici spjega li l-Istitut tat-Teknoloġija Ajruspazjali għandu rwol ewlieni fil-qasam tar-riċerka u l-innovazzjoni. Nitfgħu isem pajjiżna fuq il-mappa ta' prodotti li jagħmlu differenza kbira fis-settur tagħhom. Pereżempju hawnhekk ġejna f'dan id-dipartiment fejn fondi tar-riċerka li huma mogħtija mill-MCST qegħdin nagħmlu żewġ proġetti ġodda innovattivi illi jtejbu s-sigurtà u l-faċilitajiet tal-bdot fuq l-ajruplan.